Il-Partit Laburista jgħid li fl-aħħar jiem ir-rapportaġġ tal-PBS dwar il-budget 2012 kien ikkaratterizzat minn ksur tal-liġi tax-xandir b'nuqqas serju ta' imparzjalità fil-bulettini tal-aħbarijiet. Fakkar kif il-konferenza tal-aħbarijiet lill Partit Laburista li tellet is-sibt li għadda dwar il-budget ingħatat importanza sekondarja fuq il-PBS b'rapport qasir u mingħajr kummenti ta' wieħed minn tliet kelliema Laburisti. Imma b'kuntrast qawwi fil-bulettin tal-ħadd, il-Ministru Tonio Fenech ingħata prominenza qawwija bħala mistieden live fl-istudju fejn esprima punti politiċi li jiġbdu mal-linja tal-Gvern. Saħansitra minn flus il-poplu saru rapporti diretti minn Spanja u l-Greċja sabiex timbena stampa kif jaqbel lil min se jressaq il-budget fl-2012. Fitra ta' protesta lill-awtorità tax-xandir, il-Partit Laburista qal illi jidher ċar li min qed imexxi l-PBS irrid li l-Istazzjon Nazzjonali jkun parti minn strateġija politika maħsuba biex tifvantaġġja lill-Gvern Nazzjonalista. Qal illi l-Istazzjon Nazzjonali qed jagħti spazju assolut lill-Gvern filwaqt li l-Partit Laburista qed ikun imwarrab u msikket. Il-Partit Laburista qal li l-awtorità tax-xandir għandha tassigura li dan l-aġir jinbidel immedjatament. Għaldaqstant talab sabiex jittieħdu l-passi kollha biex ix-xandir nazzjonali jibda jservi bħala mezz ta' tarif u mhux propaganda għall-Gvern. Il-Partit Laburista kiteb ukoll lil Natalino Fenech, kap tal-aħbarijiet tal-PBS, u l-menta miegħu dwar kif l-Istazzjon Nazzjonali ħalla barra temi imresqa mill-Oppożizzjoni filwaqt illi ta' prominenza lil dawk imresqa mill-Gvern. Il-Partit Laburista talab lil Natalino Fenech għal rimedju urġenti u insista illi għandu ir-responsabilità illi jara li dan l-aġir jieqaf immedjatament.